F'laqgħa tal-Ministri responsabbli mill-affarijiet Ewropej tal-Istati Membri fil-Mediterran ġew diskussi ta' sfidi li qed taffaċċja l-Ewropa mill-koronavirus għall-immigrazzjoni. Il-Ministri tal-Greċja, Ċipru, Franza, l-Italja, l-Portugal, Spanja u Malta iddiskutew il-qasam finanzjarju Ewropew, l-immigrazzjoni u l-bżonn li nsibu soluzzjonijiet komuni għal diversi sfidi. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi irrimarka li l-Gvern Malti rnexxielu jikkontrolla t-tixrid tal-COVID-19 permezz ta' diversi miżuri implementati. Tenna l-kooperazzjoni tal-Gvern Malti mal-kumplament tal-Istati Membri biex ikun hemm koordinament fir-rilaxx tal-miżuri. Zrinzo Azzopardi spjega kif Malta se tkompli tinnegozja b'mod kostruttiv biex isir qbil li rikonoxxi l-bżonnijiet ta' Malta, anki wara li tħabbar il-pjan ta' rkuprar mill-Kummissjoni Ewropea. Tajna wkoll ħarsa lejn il-proposta tal-Kummissjoni għal budget għas-7 snin li ġejjin kif ukoll il-pjan ta' awmin ekonomiku u anka tajna reazzjonijiet għal dak li qed jiġi propost kif ukoll ħarisna lejn dak li għaddej fil-qasam tal-migrazzjoni u l-azzjoni li hemm bżonn li tittieħed mod kollettiv bħala Unjoni Ewropea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.